Mit-tlieta il-Malta Enterprise bdiet bil-ħidma sabiex tikkuntattja lin-negozji li huma eliġibbli sabiex jibbenefikaw minn rifużjoni ta' 50% fuq il-kontijiet tad-dawl. Dan permezz ta' skema mill-Gvern li ser tkun qed toffri iżjed assistenza lin-negozji f'dan iż-żmien fejn pandemija laqtet lid-dinja. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia spjega kif in-negozji qed ikunu kkuntattjati permezz ta' email. Huwa spjega kif madwar 16,000 negozju qed ikunu mitluba japplikaw għal din l-iskema sabiex b'mod awtomatiku jirċievu rifużjoni sa massimu ta' 50% fuq il-kont tad-dawl tax-xhur Lulju, Awwissu, Settembru. Il-Malta Enterprise tkun qed tara il-kont kollaborazzjoni ma' ARMS fejn minn hemmhekk imbagħad aħna nkunu nafu bħala Malta Enterprise l-ammont ta' kont li wasal għal dak il-negozju u nħallsu 50% ta' dak il-negozju. Kollox automatizzat, allura il-klient il-negozju bis-sempliċi applikazzjoni se jkun qed jagħmel tru din l-email ikun jista' jibda jirċievi l-rifużjoni fuq il-kont li ħallas għal dawn it-tliet xhur li ġew identifikati fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Bl-iskema mħabbra bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika dawk in-negozji li jħadmu bejn ħaddiem u 9 ħaddiema u għandhom negozju wieħed se jingħataw għajnuna ta' €1,500. Dawk li jħadmu bejn 10 u 19 il-ħaddiem b'żewġ arloġġi tal-kont tad-dawl se jingħataw għajnuna ta' €3,000. Dawk li impjegaw bejn 20 u 29 ħaddiem li għandhom 3 negozji se jingħataw għajnuna ta' €4,500. Dawk li jħadmu bejn 30 u 39 ħaddiem li għandhom 4 negozji se jingħataw għajnuna ta' €6,000. Fil-waqt li dawk li jħadmu aktar minn 40 ħaddiem u għandhom 5 negozji se jingħataw għajnuna massima ta' €7,500. Din is-sistema ser tkun qed topera b'sistema awtomatizzata b'mod simili ħafna bħall-iskema tal-għajnuna tal-ħlas tal-pagi.